Bżonn li l-Gvern jara kif l-2026 tkun sena illi fiha jinvesti b'mod deċiżiv f'mobilità illi tiffoka fuq il-bniedem u hemm bżonn bidla fil-kultura. Sostnit dan l-NGO Rota kif ippubblikat il-proposti tal-budget tas-sena 2026 fejn spjegat li din hija opportunità biex ma neħdux deċiżjonijiet fuq miżuri frivoli imma bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet tanġibbli jibsin u li huma ibbażati fuq studju u riċerka. Huma saħħu li hemm l-urġenza li jiġu allokati aktar fondi bilan li jitnaqsu l-fatalitajiet fit-toroq Maltin u Awċin. Bekk jiġu frankati aħbarijiet traġiċi, jiġu salvati l-ħajjiet u jkunu frankati miljuni ta' euro mill-ispejjeż relatati mas-settur tas-saħħa. Rota spjegat li pajjiżna jinsab f'sali pit-toroq u jeħtieġ qabża kulturali anke fuq il-mezzi ta' mobilità. Għal-aqstanza biex wieħed jibda jagħmel użu mir-rota mhux biss irid jieħu l-inizjattiva u iżda il-Gvern irid jipprovdi l-miżuri u l-infrastruttura neċessarja. Ġi proposti li jiġu allokati aktar fondi għall-infrastruttura fit-toroq flimkien ukoll mal-maintenance tagħhom miżuri li jiżguraw is-sigurtà taċ-ċiklisti fit-toroq tal-pajjiż. Dan fil-waqt li kien proposti li l-Gvern jintroduċi skemi ta' grants jew inċentivi relatati mat-taxxa għal dawk l-akkomodazzjonijiet turistiċi li jipprovdu parkeġġi sikuri għal min jagħmel użu mir-rota jew saħansitra joffru repair stations. Rota ħeġġet lil gvern sabiex jolloka fondi bilan illi jinċentiva lin negozji biex jixtru r-roti u fejn huwa possibbli jkollhom lil ħaddiema jwettqu d-deliveries tagħhom bir-rota f'żoni illi huma fil-qrib. L-NGO ħeġġet għal aktar edukazzjoni u kampanji nazzjonali sabiex il-ġenerazzjoni li jmiss issir aktar konxja tal-fatt li persuna tista' tivvjaġġa b'modi alternattivi aktar siguri u sani.